A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Ġesu illum jibki fuq il-qerda ta' Ġerusalemm u fuq it-Tempju mhux għax tant jara din il-qerda bħala diżastru, daqskemm jara li il-poplu ma jifhimx xiġifieri it-tempju ħaj, aħna l-koll ġebel ħaj li nikkomponu nibnu dan it-tempju tal-Alla l-imbierek. U għalhekk nitolbu l-mulej illum li aħna verament nkunu ġebel ħaj fil-Knisja ħalli mhux biss norbtu qalbna mat-tempju tal-ġebel, imma żgur aktar nibżgħu għat-tempju li huwa l-bnedmin li jagħmlu Knisja ħajja. Illum tfakkar il-Knisja wkoll il-Santa Katerina tal-Ixandra, Verġni u Martri, li żgur kienet ġebla ħajja bil-kelma u bl-eżempju li tat ħajjitha fil-martirju għal Knisja ħajja, għal poplu talla, għall-imħabba tagħha li kellha lejn Alla. Għalhekk dawn il-ħsibijiet jew narfu ħtijietna ħa niċċelebraw il-misteri qaddisa. Nistqarla Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emin u billi ħallejt mirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija Dejjem Verġni, l-anġlu bil-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. Anqal mulej ir-rieda tagħna biex nitħejjew dejjem aħjar ħalli nagħmlu frott ta' emejjel qaddisa u jkollna dejjem l-għajnuna tat-tieba tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari bil-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien, Daniel qal lil Nabukodonosor: Sultan, int kellek din id-dera. Kien hemm statwa kbira tas-sew u tleq tal-għaġeb. Kienet wieqfa quddiemek u d-dera tagħha kienet tal-biża'. Ras din l-istatwa kienet tad-deb, sidira u diraja tal-fidda, zaqqa u kuxteja tal-bronz,
رجليها tal-ħadid u saqajja biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal. Inti u tħares inqatat ġebla bla ma messa ħadd, laqtet l-istatwa f'saqajja tal-ħadid u t-tafal u għamlithomlhom frak. U mbagħad tfarku f'daqqa waħda il-ħadid, it-tafal, il-bronz, il-fidda u d-deheb u saru qishom il-karfa li tittajjar minn fuq il-qija ta' fis-sajf. U r-rieħ ġarrhom miegħu u ebda ħiel tagħhom ma baqa'. U l-ġebla li laqtet l-istatwa saret muntanja kbira li mliet l-art kollha. Din hija l-ħolma. Issa ħanajdu wkoll it-tifsira tagħha quddiem is-sultan. Int sultan tas-slaten li lilek Alla tas-sema dak is-saltna, is-seta, il-qawwa u l-glorja. U li ħallilek fidejk lil uliet il-bnedmin, il-bejjem tar-raba u l-asafar tal-ajru kull fejn jinsabu u qiegħdek taħkem fuqhom kollha. Inti huwa r-ras tad-deheb. Warajk għad saltna oħra inqas minnek. U mbagħad saltna oħra, it-tielet waħda tal-bronz li tkun taħkem fuq l-art kollha. Ikun hemm ukoll ir-raba' saltna qawwija daqs il-ħadid. U la darba il-ħadid ifarrak u jisħaq kollox, hekk din is-saltna tkisser u tfarrak lill-oħrajn kollha. U billi saqajn u swaba rajthom biċċa tafal tal-fuħħari u biċċa tal-ħadid, is-saltna tkun maqsuma u jkollha fiha mill-qawwa tal-ħadid. La darba mat-tafal ikun hemm imħallat il-ħadid. U kif is-swaba tas-saqajn kienu biċċa tal-ħadid u biċċa tat-tafal, hekk is-saltna tkun biċċa qawwija u biċċa dgħajfa. U bħalma inti rajt il-ħadid imħallat mat-tafal, hekk huma jitħaltu bejniethom biżwiġijiet, imma ma jingħaqdux waħda mal-oħra. L-istess kif il-ħadid ma jingħaqadx mat-tafal. U mbagħad fi żmien dawn is-slaten, Alla tas-sema jqajjem saltna li ma tinqered qatt u l-ħakma tagħha ma tgħaddix għal poplu ieħor. Hija tfarrak u temm is-saltniet l-oħra kollha waqt li hi tibqa' wieqfa għal dejjem. Kien għalhekk li inti rajt bil-muntanja tinqata' ġebla bla ma messa ħadd u farket il-ħadid, il-bronz, it-tafal, il-fidda u d-deheb. Il-kbir Alla għarraf lis-sultan b'dak li qed jiġri l-quddiem. Il-ħolma hija minnha u t-tifsira tagħha ta' min jemminha. Il-kelma tal-mulej. Nraddu ħajr lil Alla. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku għamejjel kollha tal-mulej il-mulej. Flimkien? Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku anġli tal-mulej il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku smewiet il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku il-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku s-setat kollha il-mulej. Faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jien nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien kien hemm xi wħud li bdew jgħidu fuq kemm it-tempju kien imżejjen b'ġebel sabiħ u għotjiet. Iżda Ġesu qalilhom, kull ma qegħdin taraw qatt jiġi żmien
li ma tibqax ġebla fuq oħra minnu li ma tiġġarrafx. Huma staqsewh u qalulu, Mallem, issa dan meta qatt jiġri? U x'se jkun is-sinjal li dawn il-ħwejjeġ ikunu wasslu biex iseħħu? Qalilhom, araw li ma titqarqux għax qatt jiġu ħafna f'ismi u jgħidu jienu u żmien wasal. Tmorrux warahom. Meta tisimgħu min jitkellem fuq gwerer u taqlib fil-pajjiżi tinħasdux għax jinħtieġ li l-ewwel jiġri dan, iżda t-tmiem ma jasalx minnu fih. Imbagħad qalilhom, għad iqum ġens kontra ġens u saltna kontra saltna. L-art titeżżeż bil-kbir. F'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ u l-mart li jittieħed. U fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ma jdoqx għal widnejkom hux. Hekk nistħajjel li Ġesu qal lil dawn in-nies meta qalilhom dan id-diskors fuq it-tempju. Huma tant kienu kburin bit-tempju, huma tant kienu iħossuhom li dan it-tempju jagħmilhom ġieħ, kienu jaraw fih l-istatus tagħhom, dak li ngħidulu bl-Ingliż status symbol, kienu jżejnuh bogħtijiet sbieħ u Ġesu jiġi jgħidilhom dan ma jibqax hawn u hekk ġara fis-sena 70 wara Kristu li l-Rumani daħlu fuq Ġerusalemm u ħattew it-tempju għal kollox. Ġesu ma kienx qed jgħid xi ħaġa li mhix minnha, imma ma kienitx iddoqq għal widnejhom. Għax huma fit-tempju kienu jaraw post u mhux li huma jikkontribwixxu għal tempju ħaj. Ġesu ried li jkun hemm tempju ħaj, persuni li tassew mimlijin bil-qawwa talla, kapaċi jgħixu l-kelma talla b'mod sħiħ dejjem u kullimkien u jagħtu xhieda ta' din il-kelma talla minkejja kull gwaj li jista' jiġri. U allura għalhekk nkellum fil-Vanġelu naraw il-Ġesu isemmi ċertu gwaj li jiġri fid-dinja, ġens kontra ġens, saltna kontra saltna, l-art titeżżeż bil-kbir, f'ħafna bnadi jkun hemm il-ġuħ, mart li jittieħed u fis-sema jidhru ħwejjeġ tal-biża' u sinjali tal-għaġeb. Dawn huma kollha sinjali li l-bniedem imbagħad jara fejn isib il-kenn. U allura Ġesu qed jgħidilhom, intom ma tistgħux issibu l-kenn fil-mumenti diffiċli falla l-imbierek jekk dan Alla intom ma jkollkomx il-qawwa tiegħu u tgħixu l-qawwa tiegħu kuljum. Tkunu knisja ħajja, knisja li qiegħda tagħti xhieda kontinwament għall-kelma tal-Alla. Aħna naraw il-figura ta' Danjel fl-ewwel qari llum, figura li ma beżax mir-re Nabukadonosor u spjegalu x'kienet il-ħolma, anki jekk ir-re seta' jitfantas, seta' jieħu għalih, għax Danjel qallu ċarru tont, din is-saltna li bnejt int se tispiċċa, se titfarrak, mhix se tibqa' soda, għax mibnija fuq it-tafal, hemm affarijiet sbieħ, hemm affarijiet prezzjużi bħal muwaddeb, imma dan kollu jispiċċa għaliex mibnija fuq it-tafal, m'hemmx qawwa, m'hemmx sodezza, m'hemmx pedamenti sodi. U allura jikkumplimenta dak li qed jgħid ukoll aktar tard Ġesu lil dawn in-nies li t-tempju tal-ġebel jista' jitfarrak imma t-tempju li huwa l-bnedmin li jħobbu l-Alla, li jgħixu l-kelma tiegħu, li jiffurmaw knisja ħajja, għandhom jispiċċaw, għandhom ma jkunux sodi biżżejjed quddiem kull prova fil-ħajja. Anke jekk illum aħna semmejna li l-Knisja tfakkar il-Santa Katerina tal-Ixandra. L-istorja tagħha tgħidilna li kienet
tfajla żagħżugħa, imma li mimlija ħeġġa, mimlija mħabba lejn it-tagħlim, kibret fil-kelma talla u ma ddejqitx li tagħti xhieda tal-kelma talla quddiem l-imperatur li ried jagħmiha bil-ġid u bli jiżżewwiġha, mi ma kienitx bela, ma marritx wara dak li kien qiegħed iweda u kellha il-ħila tiġi wiċċ b'wiċċ ma' dawk li nsejħulhom il-filosofi il-bravi li kien qabbad dan l-imperatur ħalli jippruvaw jikkonfrontawha bit-tagħlim tagħhom. Ma Katarina kienet soda, kienet qawwija, kienet dak li jgħidilna l-Vanġelu ġebla ħajja fil-Knisja ta' Kristu. U allura taċċida għal qawwa tal-Vanġelu sabdemma. Hekk aħna illum irridu naraw li nkunu Knisja ħajja, Knisja li tassew tgħix il-komunjoni, li tipparteċipa u tgħix il-missjoni tagħha kullimkien ma' kulħadd. Ħatkun Knisja ħajja, Knisja tassew xhieda ta' Ġesu ħaj fid-dinja. Ejja issa npoġġu fuq l-artal tal-mulej l-intenzjonijiet tagħna. U kif diġà semmejna, nitolbu ħajkollna Knisja ħajja, Knisja li mibnija fuq il-valuri li ġejjin mill-Vanġelu, Knisja li twassal din l-aħbar it-tajba u l-valuri tal-Vanġelu lid-dinja kollha. Nitolbu. Smana nitolbuk mulej. Nitolbu għal-mexxejja tal-ġnus biex ma jitqarqux u jibnu u jkomplu jassru il-bnedmin bil-qawwa tal-poter imma jibnu dinja tassew b'ġustizzja u mħabba. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal kull min huwa għaddej minn mumenti diffiċli fil-ħajja biex isib f'Ġesu il-kelma tal-komfort, tas-sabar, tal-faraġġ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżis mejtin tagħna biex issa wara din il-ħajja li nemnu li kienu kemm jista' jkun ġebel ħaj fi Knisja ħajja, issa jmorru jgawdu l-mulej, il-Knisja trionfanti, il-Knisja tal-ġenna fil-dawl tal-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U nitolbu għalina l-koll biex aħna fuq l-eżempju tal-qaddisa Santa Katarina, fuq il-qawwa li wera Daniel kif rajna fl-ewwel lezzjoni, fuq il-ħeġġa li xtaq minna Kristu, verament inkunu Knisja ġebel ħaj biex nibnu Knisja ħajja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek b'sinċerità, b'umiltà, b'imħabba biex inti tibqa' tibnina fil-Knisja tiegħek għad-dinja tal-lum. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen. Biex dan is-sagrifiċċju tagħna
Ikun joġob il-Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Ilqa' mulej dawn l-offerti qaddisa li inti ridna nikkonsagraw lill-ismek u għamel li nobdu dejjem il-kmandamenti tiegħek biex bis-saħħa ta' dawn l-offerti noġbu l-ittieba tiegħek bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis. Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullumkien inroddulek ħajr għaliex int bibnek l-Ażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jistħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati qal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' ratt il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u rraddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leun, mal-isqifijiet tagħna, mal-ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien l-eżies tagħna. Ftakar fil-mejtin kollha, daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġini Mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli, San Ġorġ Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Mument hekk li narfu kemmu kbir
fl-imħabba tiegħu walla għalina li jridna nsejħulu u nitolbuh bħala missier tagħna. Nitolbu. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min u ħatti għalina. Daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi ħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-aqda li int trid fiha, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb inselmu u nagħtu l-paċi l-xulxilla. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf Talla danu li neħħi dnubiet tad-dinja. Ħenjin aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U għalla li tista' kollox, inti timlina bil-ferħ, bis-sem li tatina fil-ħwejjeġ qaddisa tiegħek. Amen nitolbuk li aħna qatt ma ninfirdu minnek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Nejxu dejjem fl-imħabba u l-paċi ta' Kristu. Nroddu ħajr lil-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Illum qed nikkommemaraw il-25 anniversarju mill-ftuħ tal-ewwel Second State Shelter fi ħdan Fondazzjoni SEB. Fuq kollox niċċelebraw il-ħidma li għamlu dawk li ħadmu f'dan il-qasam. Matul dawn il-25 sena għena diversi nisa illi kienu qegħdin jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' violenza domestika.
Illum bħala parti minn din iċ-ċelebrazzjoni ikkommemorajna wkoll dan il-ġnien, is-Secret Garden. Hija wkoll okkażjoni fejn komplu nissiġillaw il-kooperazzjoni bejna bħala amministrazzjoni mal-Knisja. Bota pjaċir kbir għalija li nkun f'dan l-ambjent straordinarjament sabiħ, ġnien, tranquill, li huwa spazju fejn in-nisa wkoll jistgħu jsibu paċi, iħossuhom safe, maħbubin, iħossuhom il-qwajn. ħalli bekk ikunu jistgħu jirkupraw iktar minn dawk id-diffikultajiet kollha li jkunu għaddew minnhom u jibdew jgħixu ħajja il-bot mill-abbuż kif jixraqilhom. Nawgura li dan il-post ikompli jitrasforma ruħu bħala safe haven għal ħutna. L-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat tal-tana eħlesejna wieqaf mana. Gloria għal-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna, għalik jismat tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Illum naħsbu fil-misteri tad-dbatija, l-ewwel misteru meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u għereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet tqaddis ismek, tiġi santnatek ikulli tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, perkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, perkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkant fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, birkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija u Malla jitlob għalina mit-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għall-Missieru l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima Urina li inti omna għalik jismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubitna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha u wejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru tad-dbatija, meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flaġellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, jekulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubitna bħalma nafru l-minuħati għalina,
La daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma' talbtana, Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu, aħfrinna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-irbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru tad-dbatija meta s-sinu ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikun it-tint kif fis-semek da fl-art. Ħobżnata kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina, la daħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla jitlob għalina mitinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmijak, berkint fost in-nisa mbirek il-frott
tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-btana. Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tijak. Ir-raba misteru tad-dbatija meta s-Sinur Jesu Kristu kien mob bis-salib minant Pilatu sal-Kalvarju. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikkulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina, u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li Amen. malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li Amen. malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li Amen. malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Li malik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Li Amen. malik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, għafrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kolla u bejn dawk l-aktar li għandhom bżon tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru minn tad-dbatija meta s-Sinur Jesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal nubietna. Missirna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek kulli titint kif fis-sema, hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubitna bħalma nafru l-minu ħati għalina u daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, u mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, il-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santissima, urina li inti omna, għalik jisma t-talb tagħna Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-irwieħ kollha, u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Li malik sultan, tal-ħnina, ħajja, ħlewwa u tamatana. Slima lik, lilek najtu, għaliex aħna t-turufnati u li teva. Lilek nitniedu, aħna li nibku nolfu, dan il-witta dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, xirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek ikul it-tint kif fis-semek fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru l-minu ħati għalina. La daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija, l-mulej miegħek imbirka int fost in-nisa, mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eternalla. Henna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Henna lina. Spiritu Santu Alla. Henna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Henna lina. Mqazza Marija. Itlob għalina. Mqazza Umm Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq kull imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' Itlob filgħodu. għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midimbin. Itlob għalina.
Paraċ tal-migranti, اطلب علينا paraċ tal-imniktin, اطلب علينا għajnuna tal-insara, اطلب علينا sultana tal-anġli, اطلب علينا sultana tal-patriarki, اطلب علينا sultana tal-profeti, اطلب علينا sultana tal-apostli, اطلب علينا sultana tal-martri, اطلب علينا sultana tal-konfessuri, اطلب علينا sultana tal-verġini, اطلب علينا sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا sultana mlista minaj l-ewwel teba, اطلب علينا sultana mtella s-sema, اطلب علينا sultana tal-Rożarju mqaddes, اطلب علينا sultana tal-familja, اطلب علينا sultana tal-paċi. اطلب علينا Għaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja. اغفرنا نطلبوك مولاي Għaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja. اسمعنا نطلبوك مولاي Għaruf talla li tneħħid nubijiet tad-dinja. ان علينا Itlob għalina għaddisom Alla. biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu għati lilna mulej Alla tiegħek. Il-grazzi li ngawduk dejjem s-saxħa fil-ruħ fil-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida tagħna, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik ħarris tal-feddej u għarrus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u nħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, اطلب علينا San Bastian Martri, اطلب علينا San Turrocco, اطلب علينا San Paul Missirna, اطلب علينا San Publio, اطلب علينا San George Preka, اطلب علينا Beato Nazio Falzon, اطلب علينا Beata Adeodata Pisani, اطلب علينا intom addisin protetturi tana. يطلبوا لله علينا. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb, ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbirek Alla, imbirek li sem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima. Imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha.
Bierak it-tloq glorjus tagħha fis-sema. Bierak l-isem ta' Marija Verġni Uom. Bierak San Giuseppe, arus kastissimu tagħha. Bierak Alla, l-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.